Bil-kelma bilingwiżmu nifhmu tħaddim tajjeb ta' żewġ lingwi mill-istess persuna jew entità oħra. Fir-rokna li jmiss, se nlaqgħukom ma' Dr. Lara Ann Vella sabiex taqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-bilingwiżmu u dwar l-importanza tiegħu fl-edukazzjoni. Malta għandna l-vantaġġ li għandna pajjiż bilingwi. Dan jiġifieri li fil-ħajja tagħna ta' kuljum jintużaw kemm il-Malti u kemm l-Ingliż. It-tfal fil-fatt għandhom bżonn kemm il-Malti u kemm l-Ingliż anke meta jmorru l-iskola biex anke jimxu l-qudiem fil-ħajja edukattiva tagħhom. Issa ovvjament b'mod ideali it-tfal ikunu bilanċjati. Dan jiġifieri li għandhom ħakma tajba tal-Malti u ħakma tajba tal-Ingliż. U tajli inti x'inhu l-aħjar mod biex aħna niżguraw li t-tfal ikunu bilanċjati? Kemm il-ġenituri u l-edukaturi għandhom joħolqu bżonn għal-Malti u għall-Ingliż fil-ħajja tat-tfal tagħna. Dan jiġifieri li t-tfal iħossu li għandhom bżonn jitkellmu l-Malti, jaqraw il-Malti u kif ukoll l-Ingliż. Dan ukoll jiġi bl-attitudnijiet pożittivi lejn il-lingwi. Attitudni pożittiva lejn il-lingwa ħatejn it-tfal jitgħallmu din il-lingwa mit-twelid anke sa meta jkunu adulti. Dan jiġifieri li kemm l-adulti, jiġifieri kemm il-ġenituri u kemm l-edukaturi għandhom jiżguraw li jitkellmu b'mod pożittiv fuq il-Malti, fuq l-Ingliż u l-lingwi kollha li jeżistu issa fil-komunità tagħna hawn Malta. Ġiet varata il-politika lingwistika għas-snin tal-primarja li toffri rakkomandazzjonijiet għal ġenituri, l-edukaturi u anke għat-tfal għal kif il-bilingwiżmu jista' jiġi mrawwem f'dawn it-tfal. Dan jiġifieri li kull tifel u tifla għandha l-opportunità li tiżviluppa ħiliet fil-Malti, fl-Ingliż u anke f'lingwi oħra. Permezz din il-politika qed noffru rakkomandazzjonijiet biex l-iskejjel jallokaw ħin kemm għall-Malti u kemm l-Ingliż biex ma jkunx hemm mumenti fejn lingwa terba' fuq oħra. Dan jiġifieri kull tifel u tifla għandhom ikollhom ħin u opportunitajiet dedikati biex huma jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom fil-Malti. Il-Malti huja lingwa li tagħtina identità nazzjonali. U b'hekk jekk it-tfal m'għandhomx opportunità li jużawha din il-lingwa, li jaqrawha, li jifhmu li huma parti minn kultura, parti minn storja, mhux ħajkollhom opportunità li jitgħallmuha. Għalhekk qegħdin aħna nirrakkomandaw l-edukaturi li jużaw il-Malti fis-suġġetti tagħhom u anke f'attivitajiet, pereżempju ngħidu aħna fl-assemblies fejn it-tfal jistgħu jużaw din il-lingwa. Mhux biss f'kuntesti pereżempju meta ngħidu relatati ma' lezzjonijiet ta' grammatika, għax għalihom hemmhekk il-Malti ma jagħmel sens. Il-grammatika hija importanti, il-vokabolarju huwa importanti, ma tfal għandhom bżonn jużaw il-lingwa, għandhom bżonn jifhmu li permezz din-lingwa jistgħu jikkomunikaw, joħolqu relazzjonijiet ma' nies li jgħixu f'Malta. Għalhekk huwa importanti li dawn l-attitudnijiet jiġu mrawma fit-tfal tagħna. Din il-konsultazzjoni pubblika qed issir biex il-ġenituri, l-edukaturi u kull min għandu interess fl-użu tal-lingwi fit-tfal tagħna jibgħat il-kummenti tiegħu fuq dan id-dokument. Din il-konsultazzjoni hija miftuħa sal-aħħar ta' Ġunju. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.